Bil-kap tal-Partit Nazzjonista, Aidan Delia, sellem il-memorji tal-Iżgħir Prim Ministru Malti taħt l-Imperu Brittaniku, Serugom Mifsud, bit-tqejja fjuri fuq il-qabartija u fiċ-ċimiter ta' Ħallija. Huwa twiled il-Belt Valletta fl-1889 u ġiellet Prim Ministru ta' Malta fl-1924, fl-età ta' 38 sena, f'isem l-Unjoni Popolari Maltese. Blaqda tal-partit tiegħu mal-Partit Demokratiku Nazzjonista ta' Nerik Mizzi sentejn wara, Serugu Mifsud mexxa l-Partit Nazzjonista ma' Nerik Mizzi. Huwa reġa' ġiellet Prim Ministru ta' Malta fl-1932 sakemm l-Imperu Ingliż sena wara rtira l-Kostituzzjoni tal-1928. Huwa miet fl-1942 wara li sofra attakk tal-qalb waqt diskors jaħraq fil-Parlament dwar l-intenzjoni tal-Gvern Brittaniku li deporta bosta Maltin lejn l-Uganda